Siamo qua, guarda. Eh? ايش نعملوا فلوس هيك؟ Illum ġara dan l-episodju għat responsabbli minn persuna, ovvjament ir-riżultat ma kien xejn, imma ovvjament dejjem huwa. Soltu għaw fid-disa biex nferraħ in-nies u kien hemm il-wardens qalu li itfa' kollok ma' ġemp għaliex hemm u nara kaxxa suspettuża hawnhekk. Ħsat jienu, fimni. Kellhom jaqlu l-ħwienet jalaq il-bank, jmexxu nislem u law, ġifieri min se tagħmilha di ċajta hu probabbilment la ma sabu xejn. Telfa' ħafna xogħol lin-nies hu. Intom rutina kuljum hawnhekk, kull ħadrakom issa. Però ovvjament ħililkom il-ħin, ħililkom ir-riżorsi. Jaħlilek ħafna ħin lilek għax inti tiġi hawnhekk biskop illi tieħu gost inti, jieħdu gost in-nies, nitkellmu man-nies, speċjalment Beni li jkun hawn dejjem iktar minni. U f'daqqa waħda issib illi ma tista' tagħmel xejn. Jien inħoss nimbeżza ngħidlek il-verità, għal volja ma kienet xejn, għaliex tibqa' taħseb x'setat kienet, x'kien lan tagħha, x'kien l-iskop illi jagħmlu din hawnhekk propri fejn inkunu dejjem aħna. Tħossok imbeżza, u barra minn hekk jeħlu l-ħin tal-pulizija, jeħlu l-ħin ta' kulħadd. Mhux sewwa ġifieri noqogħdu neħlu l-ħin ta' ħadd ieħor illi forsi seta' kien ikun utli x'imkien ieħor aħjar milli hawnhekk. U l-belt hawn erba' pulizija vera effiċjenti, vera ħaqhom proset għax ħadd ma panikja ġifieri vera ħaqhom biss minn ta' fuq tisisfel. Taf x'nagħmlu nieħdu ritratti.
tal-marsa fis-sew.